Sur President, investata affarijiet li seħħew fis-sigħat illi għaddew, jien naħseb li ġustament il-Kamra titlob li tkun ibbrifjata dwar dak illi jkun qiegħed jiġri. Jien ikkonsultajt ma' l-investigaturi u ħanejt żewġ affarijiet. L-ewwel qed talbuni biex f'dan il-mument inżommi l-ewwel wieħed lura milli nagħti ċertu informazzjonijiet. Li jistgħu u ġustament għandhom jingħataw f'din il-kamra u t-tieni ngħid biex ngħid li jien ħankun qiegħed nagħmel stqarrija eżawrjenti u diskussjoni mal-Oppożizzjoni jekk hemm bżonn anke seduta sħiħa fejn inkun qiegħed hawnhekk biex inwieġeb il-mistoqsijiet kollha nagħti d-dettalji kollha illi għandi rrid ngħid li bħalissa għaddejjin interrogazzjonijiet delikatissimi illi ma nixtieqx u hawnhekk nappella fil-waqt li kulħadd politikament jagħmel li jrid at the end of the day kulħadd responsabbilità hemm ilu, jien minn naħa tiegħi responsabbilità hemm ilu wkoll. Jiġifieri qiegħed b'rispett lejn il-Kamra ngħid li ħankun qed nagħmel stqarrija ministerjali jew fil-format tradizzjonali jew anke format ta' seduta, m'għandix problema illi nagħmilha fis-seduti li ġejjin, nanticipa l-ġimgħa d-dieħla, jiddependi minn fejn ikunu waslu il-pulizija f'dak ir-rigward u l-investigaturi, ħankun qiegħed hawnhekk biex nissottometti ruħi għall-iskrutinju sħiħ ta' din il-Kamra.